Blue Grotto Avenue soltu fil-ħodu jgħaddu minna dawk li jkunu ħarġu għal xi mixja kmieni iżda sbieħ it-3 l-4 ta' Novembru Splużjoni eżet il-madwar. Kien l-ħabta tal-5 esquart ta' 3 fil-ħodu meta splodit bomba li tqiegħdet fl-għatba tal-bib tad-dar tal-Spettur tal-Pulizija Jeffrey Azzopardi fiz-Zurrieq. Minkejja l-qata kbira b'xorti tajba ma weġġa ħadd. L-Ispettur li għandu 38 sena jgħix ma' martu u 3 uliedu, il-koll taħt 13 sena. Tkellimna ma' żriera li qalu li l-isplużjoni tant kienet qawwija li għal-bidu ħasbu li kienet ġejja minn kamra tan-nar. Forsi l-bittija li jkollha mill-post tan-nar. Il-bajla, hemm mortijenu, il-post tan-nar, il-bittija. X'inkun ġej biex niftaħ. Rejt il-pulizija hawnhekk, ġejt hawnhekk u kulħadd jitkellem fuq li ġara. Il-ħsara li saret lil meżonett tal-Ispettur hija evidenti, bl-entratura bil-kemm tingħaraf. L-isplużjoni waslet għal ħsara konsiderevoli fid-djar tal-viċinanzi, biħġiġ imkisser u mtajjar ma' triq. Saret ħsara wkoll fuq windscreens ta' karozzi bis-sidien ma setgħux jemmnu x'ġara, deru jistennew xi forma ta' informazzjoni barra djarhom u ma josservaw l-investigazzjonijiet. Id-dar tal-Ispettur tinsab fuq dar ta' anzjan li għajx waħdu u li jiġi mill-mara tal-Ispettur. Kien l-Ispettur stess li ċempel lill-Pulizija ftit wara li seħħet l-isplużjoni. Bħalissa l-Ispettur Azzopardi huwa nkarigat mill-unit fih dan il-Pulizija li jieħu ħsieb fondi Ewropej bbażati l-Furjana. Huwa kien ex uffiċjal tas-CID. Il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel kuntatt mal-vittma u fuq il-post intbagħtu ħaddiema tal-Gvern biex jgħinu lill-Ispettur. Anka l-Ministru Manuel Mallia li jinsab imsiefer fuq xogħol tal-Gvern għamel kuntatt ma' Azzopardi. Fi stqarrija l-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Mallia ikkundanna l-att fil-waqt li saħaq li l-vjolenza fuq uffiċjali pubbliċi hija attakk kodart u vili kontra l-Istat kollu. Bi kliem ibes għal minu responsabbli għal dan l-attakk, l-Aġent Kummissarju Ray Zammit saħaq li l-investigazzjonijiet biex jiġu identifikati dawk wara l-isplużjoni li seta' tkella konsegwenzi fatali huma intensivi. Appella għal kull informazzjoni, anka b'mod konfidenzjali, li tista' twassal biex jiġi solvut dan il-każ.